L-analisti tad-DBRS qisu bosta fatturi biex ikkonfermaw ir-rating ta' Malta fil-livell A fosthom il-fatt li wara proċess ta' tisħiħ fiskali li beda fl-2013, il-qagħda finanzjarja ta' Malta tjiebet aktar minn dak li kien mistenni matul is-sena li għaddiet. Irrimarkaw li wara 20 ta' snin deficit, għall-ewwel darba Malta reġistrat surplus waqt li d-dejn tal-pajjiż diġà hu 12% anqas minn dak li kien fl-2011, tant li niżel taħt is-60% tal-prodott domestiku gross. Qiset ukoll li Malta għandha politika ekonomika b'saħħitha u kredibbli, tant li x-xejra pożittiva tirrifletti l-fema tagħhom li t-titjib importanti li sar fil-pożizzjoni fiskali f'dawn l-aħħar 3 snin se jkompli jiġi sostnut. L-Aġenzija kkummentat li l-pożizzjoni b'saħħitha fil-finanzi tal-Gvern flimkien ma' tkabbir ekonomiku b'saħħtu mistenni jkompli jwassal għat tnaqqis fid-dejn pubbliku. Żidu jgħidu li t-titjib fil-finanzi tal-Gvern kien sostnut minn dħul b'saħħtu nefqa aktar moderata. L-ekonomisti tad-DBRS qalu li l-ekonomija ta' Malta hija fost l-aktar ekonomija fiż-żona euro li qed tikber malajr waqt li l-prospetti ta' tkabbir huma mill-aktar favorevoli. L-ekonomisti nnotaw ukoll kif ir-ristrutturar li sar fatt entitajiet governattivi bħallena Malta u l-Air Malta qed iħalli effett tajjeb u naqqas ir-riski minn fuq is-settur pubbliku u fuq il-banek Maltin. Sostna li wara 20 ta' snin li d-dejn ta' pajjiżna kien dejjem il fuq minn 60% tal-prodott domestiku gross, kien biss fl-2014 li d-dejn pubbliku beda jonqos u issa dan mistenni jinżel taħt it-53% matul is-sena li ġejja. L-ekonomisti tad-DBRS jinnotaw li għalkemm l-ispejjeż marbuta mal-età għadhom sfida b'mod partikolari fil-pensjonijiet, il-Gvern implementa diversi riformi biex jgħin is-sostenibilità fit-tul tas-sistema, inkluż miżuri li skoraġġixxu l-irtirar kmieni mix-xogħol u jtawlu l-perjodu kontributorju. Skont l-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu, ix-xejra pożittiva tirrifletti wkoll it-tkabbir qawwi reġistrat mill-ekonomija Maltija fl-aħħar snin, kif ukoll il-pożizzjoni esterna solida tagħha. Dwar dan tal-aħħar, id-DBRS tinnota li għalkemm il-proporzjon tal-importazzjoni fl-investiment jibqa' għoli, dan naqas u l-bilanċ pożittiv tal-kont kurrenti u msaħħaħ minn esportazzjonijiet konsiderevoli tas-servizz.